Senjur, insalmilkom għaddi ġemuħra nqakom għal-program il-vuċi tijak fuq net television u anka fuq net FM. Illum għal-darborħan nkun għadin nitkellmu ma' tlet MPs tal-Partit Nazzjonalista dwar il-ħidma tagħhom hawnhekk fi Brussel, però anka f'Malta u f'Għawdex. L-ewwel f'dan il-panel għandi l-MP Roberta Metzola. Roberta, nsellimlek u grazzi tal-li sibna l-ħin għal-darborħra biex nitkellmu ftit dwar il-ħidma tijak. Se nkellmek dwar laqgħa partikolari li kellek fl-aħħar jiem brabta mal-pensjonijiet, kellek laqgħa anka kif rajna fuq Facebook. Tkellim dwar din il-laqgħa ma' uffiċjali għolja tal-Kummissjoni Ewropea propju dwar tema li tolqot ħafna nies. U jien ngħid mhux biss l-anzjani imma anke l-żgħażagħ ħu nies ta' kull età jaħsbu sa meta jiena ħankolli l-pensjoni. Se jkolli pensjoni tajba, x'iddiskutejt din il-laqgħa? Ara Matthew, jiena nqatta' ħafna mill-ħin tiegħi ndur il-lokalitajiet kollha ta' Malta u f'Għawdex. U jekk hemm suġġett li kważi kważi f'kull dar jissemma huwa propju l-pensjonijiet. Min kull tip ta' mistoqsijiet jiena għandi raġel Ingliż wara Brexit sar jsir mill-pensjoni tiegħu. Jiena kont naħdem ma' servizzi fi żmien anzjani aħna meta ser tiġi riżolta l-problema li kien ħolqilna minn toff fis-70s. Jiena żagħżugħ kif qatt inti xogħol ma nafx kemm ser ikolli, karriera tiegħi illum il-postijiet tax-xogħol ma dekx tagħmel ma dekx tagħmel 30 sena fl-istess post, hemm pensjoni li se tkun garantita lija, koppji żgħar bi tfal żgħar. U allura jiena emmint u qatt li din hija xi ħaġa li l-Kummissjoni Ewropea għandha rwol fih u mort żort id-Direttorat fil-Kummissjoni Ewropea li huwa propju iddedikat fuq il-pensjonijiet fil-pajjiżi membri ta' Malta u kollha u qatt u staqsejthom dawn il-mistoqsijiet kif nistgħu aħna bħala MPs niżguraw li l-Gvern Malti u Malta bħala pajjiż tibqa' taħdem fuq pensjonijiet li ser iwaslu lill-anzjani tagħna, speċjalment bħalissa imma anke fil-futur biex ikunu jistgħu iħallsu l-kontijiet hemmin iva anzjani li jikru u ħafna minnhom ma jistgħux jaffordjaw jgħixu fuq il-pensjoni. X'qed nagħmlu dwar dawk il-persuni li llum jew pitada jew pitpitada ser jispiċċaw f'xifer il-faqar. Dawn huma affarijiet li lilna bħala MPs jolqtuna għaliex hemm bżonn u għandna responsabilità li aħna naraw kif ser insolvuhom. Mhux aħna bħala Partit Nazzjonalista il-kap Aidan D'Elia ilu ħafna jitkellem dwar il-vulnerabbli fis-soċjetà tagħna u propju parti minn dawk is-setturi vulnerabbli huma dawk li inkwetati dwar il-pensjoni tagħhom u l-fatt li ma jistgħux ikkampaw bl-għoli tal-ħajja tal-lum. Tkellimna forsi fuq l-anzjani u meta ħafna nies jiġu f'dik l-età issa ħa nieħdok f'età differenti. Iż-żgħażagħ l-istudenti fl-aħħar jiem ovvjament Ottubru kien il-ftuħ tas-sena akademika l-Università Junior College l-Emkas naf li inti żort daw l-istituzzjonijiet fil-Freshers Week, allura xtaqt nistaqsik x'kien il-feedback tal-istudenti interessati f'dak li jiġi hawnhekk u mistoqsija oħra marbuta matul dan ix-xahar iċċelebrajna wkoll International Day of the Girl. Il-jum dinji attif l-antimara attiva fil-politika, xil messaġġ tiegħek għan-nisa li anke forsi jixtiequ jitlu fil-dinja politika. U san saqsik mistoqsija diretta fuq il-kwoti tan-nisa, hemm minnu favur, hemm minnu kontra, x'in il-pożizzjoni tiegħek? Freshers Week dejjem nieħu gost inżurhom, din hija l-ewwel ġimgħa meta tiftaħ l-università jew jinfetaħ l-MCAST u l-istudenti kollha l-ġodda imorru jiltaqgħu jżuru kemm il-politiċi imma anke l-iktar ħaġa importanti jżuru l-fakultajiet li ħajkunu qed jistudjaw fihom, it-teachers tagħhom jiltaqgħu ma' rappreżentanti ta' kumpaniji li jkunu qed jirreklamaw ruhom fuq il-campus kemm fl-MCAST l-università u anke l-Junior College jiena żorthom. L-ewwel neta' aħna wkoll bħala delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u jien personalment dejjem nagħmel stand fejn jiena nispjega x'jagħmel membru tal-Parlament Ewropew. L-għana ħari tiegħi huwa li kemm jista' jkun żgħażagħ jinteressaw ruhom fil-politika. Ma jħarsux lejn il-politika bħala xi ħaġa ta' blu versus aħmar, imma jħarsu lejha bħal ma ħares lejha jiena l-ewwel nett meta dħalt l-università jiena askelli idea ta' politika kont attiva ftit fl-MZPN, imma qatt ma kont naħseb li ser inkun kandidata jiena u finalment eletta hawnhekk fil-Parlament Ewropew meta kelli 20 sena, meta kelli 18 sena. L-għan tiegħi huwa nirprova nħajjar lil dawk iż-żgħażagħ jħarsu lejn il-partiti politiċi, ma mhux biss lejn l-attiviżmu politiku li jkunu jistgħu jinteressaw ruhom biex jagħmlu xi ħaġa li lil mill-istudju fl-aħħar mill-aħħar. L-università mhijiex biss dwar l-istudju imma li tiltaqa'
ma' sħabek u taħdem għal għanijiet differenti. Sew jekk titaħdem fl-ambjent, fil-kamp tal-ambjent, fil-kamp tal-drittijiet u libertajiet tiegħek, fil-kamp ukoll politiku. Kull organizzazzjoni għandha x'toffri, imma jien ovvjament bħala persuna li għexht fiħdan l-MZPN u l-SDM, l-Istudenti Demokrazjani Maltin, dejjem nipprova niġbed lil dawk iż-żgħażagħ lejja u lejn il-politika li nħaddnu aħna bħala Demokrazjani b'valuri Ewropej, dan u dak fl-aħħar mill-aħħar li dak nemmnu bih. U tiskanta Matthew kemm ikun hemm żgħażagħ li jiġu u jistaqsu imma x'inhu li tkun demokristjan, jew għalfejn għandi jiena nissieħeb mal-Partit Nazzjonalista, jew nista' niġi l-Parlament Ewropew ħanara x'inti tagħmel, jew għalfejn għandi nivvota skont il-partiti għall-Parlament Ewropew. Jiena qatt tajt ħafna ħin nispjega li żgħażagħ. U bħalma għamilt hekk il-ġimgħa l-oħra wkoll mort il-kurleġġ ta' St. Martins u l-hemm każ ukoll mal-President ta' Malta fejn aħna u jiena attiva f'dak li ngħidulu aw inti semmejta l-International Day of the Girl li kull sena niċċelebraw li inti tkun mara. Mhux għaliex il-mara aħjar mir-raġel, imma għaliex hemm bżonn ta' iżjed ugwaljanza u iżjed rappreżentanza. U lil kull mara jiena nistaqsija inti xi trid minna l-politiċi ma tantx qegħdin nisa fil-politika fil-Parlament Malti qegħdin inqas minn 12%. Tal-Parlament Malti, irridu namlu iżjed biex ikollna iżjed kandidati nisa, iżjed attivisti, imma iżjed nisa li jokkupaw karigi għolja f'kemm fil-settur pubbliku kif ukoll fis-settur privat. Għax nistgħu namlu biex dawk in-numri jiżdiedu għaliex qegħdin lura ħafna anki f'Malta meta mqabbel ma' pajjiżi Ewropej oħra. Jiena dejjem nemmen fl-inċentivi u nemmen li għandna namlu noħolqu iżjed possibilitajiet biex nisa jidħlu fil-politika. Mhux neċessarjament bil-kwoti, jiena ma nemminx li bil-fors irid ikollok numru fiss ta' nisa eletti, imma nemmen forsi li għandna nagħmlu iżjed sforz biex ikollna iżjed kandidati nisa. La darba nżidu in-numru ta' kandidati nisa, allura jiena nemmen li awtomatikament jibdew jiġu eletti iżjed nisa. Irridu nagħmlu dan minn meta żgħażagħ tagħna jkun għadhom żgħar u ta' dan ukoll nistaqsilek biex tagħmel iżjed pressure fuq il-familji tiegħek, fuq il-kuġini tiegħek, etc. Biex naraw li iżjed nisa jidħlu fil-politika meta jkunu żgħar. Li inti tidħol meta tkun għadek żgħir, iżjed faċli milli tidħol meta jkollok 45-50 sena, speċjalment jekk inti omm ta' tfal żgħar, titħallas il-kontijiet fl-aħħar ta' xahar, għadna b'sitwazzjoni diffiċli meta tara il-ħinijiet tal-Parlament f'Malta, l-opportunitajiet li aħna bħala ommijiet ta' tfal żgħar ninnataw biex nieħdu sib it-tfal fil-ħinijiet tax-xogħol, il-ħin tal-Parlament huwa twil wisq, imma fil-kunsill lokali għaliex le, għaliex m'għandniex ikoll niżjed kandidati nisa, nemmen li lil mill-kwoti għandna bżonn minn flok bl-Ingliż ngħidu minn flok women on boards, jiġifier bil-fors irid ikollna mara għal kull tliet irġiel, women across the board. U dan u dak li aħna u jiena kull meta niċċelebraw l-International Day of the Girl, nagħmel l-almu tiegħi biex inxerret bħala messaġġ. Jiena nqatt miegħek ukoll mela f'dan l-appell biex aktar nies ovvjament jitlu fid-dinja tal-politika kemm min età żgħira però anke min età akbar. Fl-aħħar nett Roberta din il-ġimgħa f'Malta diskussjoni kienet dwar l-ewwel sena mill-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja, qtil ta' sena ilu, inti attendejt għal diversi avvenimenti li saru f'pajjiżna, però sib min jistaqsi jista' ddit sena se nibqgħu nitkellmu dwar dan il-qtil. Mhux talli ma nibqgħux nitkellmu dwar dan il-qtil talli rridu nżidu l-pressjoni mill-lat ta' l-oppożizzjoni, is-soċjetà ċivili, kull min u iħobb il-pajjiżu, il-pajjiżna lill-Malta u lill-Għawdex u jixtieq li jara lill-ġustizzja ssir. Fl-aħħar mill-aħħar x'inhi s-sitwazzjoni li Defni Caruana Galizja, ġurnalista mara kuraġuża inqatlet sena ilu u sal-lum għadna ma nafux minn ordna il-qtil tagħha. Kull ma nafu huwa li l-gvern u r-rappreżentanti tiegħu u nies li jaħdmu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru għaddejjin b'kampanja ostili, aggressiva kontra kull min qed isejjaħ għal ġustizzja. Għaliex dan? Għalfejn m'għandniex nilqgħu lil kull għajnuna ta' istituti ta' ġurnalisti
barranin ta' membri tal-Parlament Ewropew minn pajjiżi oħra, ta' deputati fil-Parlament Malti li b'ġenwinità qed jistaqsu biex il-mistoqsijiet tagħhom jiġu risposti. Għalfejn għandna ngħixu f'pajjiż fejn dan kollu qishek qed tagħmel xi ħaġa ħażina għaliex qed tistaqsi l-mistoqsijiet. Għalfejn għadna f'sitwazzjoni fejn dawk l-affarijiet li kienet tinvestika Daphne Caruana Galizia, dan il-Gvern jinjorhom jew saħansitra jattakka lill-Oppożizzjoni dwarhom. Dan mhuwiex affarijiet, mhuwiex affarijiet aċċettabbli, jiġifieri anki jekk jgħaddu snin u risposta tkun għadha ma nagħtitilniex, aħna ser nibqgħu nagħmlu l-pressjoni u nirrikjedu li l-istituzzjonijiet Maltin kollha kemm huma jirrispettaw id-demokrazija, is-saltna ta' dritt u jagħmlu xogħolhom. Grazzi ħafna Roberto, aħna nerġgħu nkunu flimkien il-ġimgħa d-dieħla din id-darba minn Strasburgu. Mana sanna lill-MP Francis Zammid-Demek ġimgħa oħra ta' ħidma hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Brussel, però anka fil-ħinijiet li jkun qiegħed f'Malta. Francis, tkellimt ukoll dwar dan is-suġġett ftit ma' Roberta qablek. Din il-ġimgħa pajjiżna fakkar l-ewwel anniversarju mill-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Mhux se nidħol issaġ fl-attivitajiet ta' din il-ġimgħa naf li inti attendejt ukoll għal dawn l-attivitajiet, però kemm temmen il-medja f'Malta f'dan il-każ hija tassew libera u meta tara Facebook, social media ħafna kummenti diżbreċjattivi fil-konfront ta' diversi nies f'karigi pubbliċi. Kemm temmen li n-nies jibżgħu? Il-ġimgħa naħa tkellem dwar il-whistleblowers, il-liġi. Però kemm taħseb li n-nies jibżgħu meta jaraw dawn it-tip ta' kummenti li jekk jafu xi ħaġa ma jgħidux għax jibżgħu? M'għandi ebda dubju minn da kollu li qed tgħid u m'għandi ebda dubju wkoll li l-Gvern irid joħloq din il-klima tal-biża biex l-informazzjoni ma tasalx għand in-nies. L-ewwel net iva kif qatt inti din kienet il-ġimgħa fejn aħna ma stajniex ma nikkommemorawx l-ewwel anniversarju minn dak il-qtil brutali mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Jiena għalija kienu momenti kommoventi, anki diversi laqat u anki kommemorazzjonijiet li jiena attendejt flimkien ma' massa kbira tal-poplu Malti li tifhem allura li allura l-poplu huwa konxju. Huwa konxju li meta tinqatel ġurnalista mhux qed tinqatel biss il-libertà tal-espressjoni tagħha, imma qed tinqatel il-libertà tal-espressjoni fl-aħħar mill-aħħar tagħna għax aħna issa inna sena mingħajr ma nirċievu dik l-informazzjoni kollha li hi kienet tagħti b'mod regolari, b'kuraġġ kbir, b'mod investigattiv ħafna. Inti semmejt però kemm il-medja llum f'Malta hija libera. Jiena nħoss li kuljum dik il-libertà qed tonqos. L-ewwel qed għandek kontroll ta' ħafna medja anki b'mezzi finanzjarji fejn isiru reklami, fejn ma jsirux, kontrolli oħrajn, influenza fuq il-medja minnaħħa ta' entitajiet fil-Gvern. Jiġifieri wieħed jarhom daw il-proċessi. Però barra minn hekk għandek ukoll ruxxima ta' nies imħallsin minn butna dawk li aħna nirreferu għalihom bħala trolls li huma nies li jagħmlu l-kummenti fuq is-social media u mhumiex kummenti ta' jekk jaqblu jew ma jaqblux x'hemm semmek. Għandhom diskussjoni importanti. Imma dawn huma kummenti ta' teddit, huma kummenti dispreġġattivi, huma kummenti ta' mibeda, jiġifieri huma forum ta' dak li aħna nirreferu għalih ukoll bħala hate speech. U ġurnalisti indipendenti li jiena niltaqa' magħhom jgħidu li anki jekk huma determinati u naħseb l-anniversarju ta' qtil ta' Daphne Caruana Galizia jfakkar il kulħadd anki dwar il-prinċipju li l-pinna għandha tkun iktar b'saħħitha mhix xabla u xek depend is mightier than the sword. Imma ma tistax ma tħoss dak l-effett ta' tendit kontinwu tal-klim dispreġġattiv tal-mibeda u ħafna drabi hija ħanajtek linja żgħira, hija linja fina bejn dak li jiġri fuq social media u mbagħad sitwazzjonijiet li ġurnalisti jkunu issoġġettati għalihom, jiġifieri nies li anki jgħaddulhom kummenti f'postijiet pubbliċi, nies li anki jgħidduhom b'mod ieħor telefonati anonimi. U dan għalija juri wkoll kemm il-Gvern jekk tassew jemmen fil-libertà tal-espressjoni, bħal ma missu għamil ma Daphne għax iku għamil hekk kieku diema nqatlitx, irid jipproteġġi u jipproteġġi b'mod attiv lill-ġurnalist investigattiv. Għaliex id-dover ta' Gvern li ħares id-drittijiet fundamentali tagħna mhuwiex biss id-dover li taġixxi wara li d-dritt ikun ġie miċħut jew ġie mnaqqas, imma huwa wkoll dak li ngħidulu id-dritt
pożittiv li inti tħares lill-ġurnalist anke fil-qadi ta' dmirijiet. Imax naraw, illum il-ġurnata naraw anki esponenti tal-gvern li jibqgħu jirreferu anki għal Defni Caruana Galizja bl-iktar mod dispreġġattiv li jirreferu għal xogħlijiet ġurnalistiċi, investigazzjonijiet ġurnalisti tagħha u jirreferu għalihom bħala travestija tal-ġurnalizmu flok jirreferu għaliha bħala l-aqwa ġurnalista investigattiva li qatt kellna u li kif nafu hi nominata issa wkoll għal premju kontra l-korruzzjoni permettili hawnhekk qegħdin fil-bini tal-Parlament Ewropew li insellem ukoll il-President ta' dan il-Parlament Antonio Tajani li kien dejjem biex ngħidlek fl-ewwel linja b'solidarjetà assoluta għan-nota dan il-Parlament mal-familja Caruana Galizja, però għar-raġunijiet li spjegajt qabel mal-poplu Malti u dan esprimih b'artiklu miktub tant tajjeb nhar it-tlieta li għadda fil-Times of Malta. Għan nitkellmu fuq tema differenti sa Francis. Il-ħidma tiegħek dwar il-marda tal-kanċer tkellimna fuqha fuq diversi programmi hija kontinwa, kemm anke bl-involviment ta' qdiet minnaħa tas-soċjetà Maltija. Però naf li inti l-ħadd l-għadda attendejt għal attività partikolari b'rabta anke mal-Pink October dan ix-xahar illi kull sena f'dan ix-xahar infakru kanċer partikolari, il-kanċer tas-sider. Kemm taħseb li pajjiżna qed jirnexxielu jindirizza din il-marda li sfortunatament titkellem ma' diversi persuni jew xi ħadd mill-familja tagħhom jew xi ħadd mill-ħbieb sfortunatament ibatu minn din il-marda. L-ewwel nett iċ-ċavetta hija dejjem mhux hekk li inti tagħmel in-nies iktar konxji. U allura l-attività tal-ħadd li għadda iva li jiena attendejt organizzata mill-Breast Cancer Awareness Foundation. U kienet attività importanti ħafna anki għaliex inti tiltaqa' ma nies li jew għadhom għaddejjin minn din il-kondizzjoni jew li anki irnexxielhom jissuperawha. U parti mill-mod kif tissupera huwa iva l-ewwel nett li inti tagħmel kemm jista' jkun test kmini għaliex ħafna drabi jista' jkollok dil-kondizzjoni u ma tkunx għadek taf. Però mbagħad barra minn hekk huwa li nippromovu wkoll dejjem stil ta' ħajja aħjar, stil ta' ħajja fejn nagħmlu iktar enfasi fuq il-kwalità tas-saħħa tagħna. Il-tqajt ukoll ma' persuni hemmhekk li mbagħad jiena stidintom, stident rappreżentanti ta' dina l-assoċjazzjoni biex ikun did-darba it-tern tagħhom li jitilgħu miegħi hawnhekk fil-Parlament Ewropew għaliex jiena rridhom li jiġu huma li jieħdu sehem huma f'attivitajiet li qed ikunu organizzati hawnhekk fuq dan is-suġġett. Barra minn hekk li huma jidħlu f'networks Ewropej, għax iktar ma jagħmlu hekk iktar ikun hemm biex ngħidlek sharing of best practice, u allura dak li jiena kont diġà għamilt ma' Hospice Malta, mal-Europa Donna, mal-Karl Vella Foundation, issa kien imissil il-Breast Cancer Awareness Foundation u NGOs oħrajn biex inkun il-vuċi tagħhom għaw, imma anki biex ngħin lilhom stess jiġu għaw u jwasslu il-vuċi tagħhom anki b'mod dirett. U inti qed titkellem dwar il-vuċi tagħhom li sentu dan il-programma, aħna ħadna il-vuċi ta' dawn iż-żewġ rappreżentanti kif qatt int mill-Breast Cancer Foundation u nixtieq li naraw dawn iż-żewġ dokumenti qosra. Kif konna din nitkellmu magħna rappreżentanti mill-Action for Breast Cancer Foundation l-Anita Caruana u l-Kristina De Bono. Kristina, nibda nistaqsi lilek ir-rwol tal-fondazzjoni importanti f'Malta x'inhu? Mela, l-Action for Breast Cancer hija fondazzjoni indipendenti minn Pink October fejn din l-Action for Breast Cancer taħdem biex tissapportja u tgħin lin-nisa u r-riġiel mill-quta mill-kanser tas-sider. Hija walk through aħna qegħdin hemm għal kull pazjent jew pazjenta li javvaċċinawna. Nkunu nixtiequhom ma jaddux minn esperjenzi diffiċli li ħossuhom waħedhom. Nkunu nixtiequhom li ħossuhom supported u mejjuna tul il-mixja tagħhom. Però il-first step huwa minnhom huma jridu jaħduha. Ekku, Kristina, kellibna ħafna fuq il-fatt li l-importanza li dak li jkun jagħmel it-testijiet kmini. Anita,
kemm importanti minn qed isegwina jgħidlek jiena tajt immur nagħmel it-test jew nibża x'inkella jsibu li xi ħaġa, ma kemm importanti li jsiru testijiet biex jekk hemm xi ħaġa jkunu jafu minn qabel. Mela, importanti li nis jieħdu sehem u jkoperaw ma' l-istedina li qed jagħmluhom il-National Breast Cancer biex jagħmlu testijiet, għax iktar ma nkunu nafu li hemm kanser kmieni, iktar hemm ċans li t-trattament jaħdem u jkollna ħajja aħjar. Barra minn hekk importanti li daw l-affarijiet għalkemm huma relatati ħafna man-nisa, l-irġiel rridu jieħdu ħsieb ukoll għax għandna każijiet ta' irġiel u l-inċidenza tidher li qiegħda tiżdied ukoll, jiġifieri li jeżaminaw sidhirhom l-irġiel hija saret xi ħaġa importanti wkoll. Grazzi ħafna Anita u Kristina tal-li kontu magħna f'dan il-mument qasira minn hekk fi Brussel. Dawk kienu rappreżentanti mill-Breast Cancer Foundation, nfakkarkom li miegħi għandi l-MP Francis Ammidemek taħħar mistoqsija. Francis, se nitkellmu sadwar kundizzjoni medika oħra dik tad-diabete fil-jiem li għaddew intiltqajt mal-Kummissarju tas-Saħħa u issa għan-nom tal-telespettatur se nkunu qegħdin naraw ukoll xi ritratti minn din il-laqgħa u tkellimt dwar din is-sfida d-diabete. 50 kliem, xi ddiskutejt f'din il-laqgħa u inti tagħmel diversi talbiet lill-Gvern Malti, x'inhu huma dawn it-talbiet? Anki hawn naraw l-importanza li nkunu iktar konxi ta' dak kollu li jista' iwassal għal din is-sitwazzjoni. Għaliex huwa veru li inti jista' jkollok il-kondizzjoni raġuni ġenetiċi. Imma huwa veru wkoll li għandek setturi fis-soċjetà li jkunu friskju akbar fejn naf jekk inti għandek min ikun tapis ħafna aktar minn normal il-problema tal-obeżità. Min qiegħed mhux qiegħed attent milli jikkonsma zokkor bla doċċ, bla ment f'kull ħaġa li jiekol, issa probabbilment nagħmlu wkoll xi ftit jowis dan id-dnub, imma għandna nkunu konxju dwar il-bżonn li dan nagħmluh li nqogħdu attenti jiġifieri li ma nikrux dan it-tip ta' ikel u li nqogħdu ħafna iktar attenti fuq id-dieta tagħna. Jiena tkellimt fuq il-sitwazzjoni anki f'Malta u ma stajx ma narġax nagħmel u nirreferi għall-appelli li jiena għamilt għaddi nagħmel u nibqa' nagħmel il-Gvern jkun hemm min jgħidli għax tibqa' semmihom nibqa' nsemmihom sakemm isiru. Mela l-ewwel nfakkarhom l-ewwel appell li jkun hemm il-continuous glucose monitors biex it-tfal ma jqogħdux ibatu b'dak it-titqib kontinwu tal-labar ġewwa subajhom u jispiċċaw prattikament mingħajr marki ta' swaba. Li jiena nitkellem dwar użu tal-labar iżgħar anki hawn biex it-tfal ibatu inqas. Jiena nitkellem ukoll pereżempju f'Għawdex li ħtieġa urġenti issa li jkun hemm nurse appuntata li tkun speċjalizzata fil-qasam tad-diabete. L-Gvern qalilna li jagħmel is-sejħa issa u li qed jagħmel il-proċess ta' għażla, allura nawgura li almenu fuq dan il-punt naslu aktar malajr. Il-ħtieġa li anki il-labar jitqasmu b'xejn lill-pazjenti kollha tad-diabete. U fl-aħħar nett il-bżonn li jkunu hemm kumitat parlamentari f'Malta li jkun iffukat kompletament fuq dan is-suġġett. Jiena gburi mill-fatt li tista' tajb l-aktar mod regolari pazjenti tad-diabete, ġenituri ta' tfal fuq diabete iċċempluli jgħiduli anki fuq żviluppi oħra li qed ikun hemm f'dan il-qasam kif huma qed jintlaqtu dwar mediċini li jkollu bżonn. Iva, eżattament. Grazzi ħafna Francis, aħna nerġgħu nkunu miegħek il-ġimgħa d-dieħla din id-darba minn Strasburgu. Kif ċert li ħafna minnkom stajtu segwu matul din il-ġimgħa nhar it-tlieta li għadda, l-MP tal-Partit Nazzjonali sa' David Każa organizza attività matul in-nofsinhar ta' filgħodu biex jonora il-memorja tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja illi inqatlet is-sena li għaddiet. Għal din l-attività attendew diversi MPs Ewropej, l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi, membri ta' soċjetà ċivili Maltija kif ukoll ġurnalisti barranin. Fis-servizz li jmiss insegwu l-aqwa siltiet minn din il-konferenza nara. Standing against powerful people, powerful people with endless resources, is not easy. It is terrifying and often very lonely. And when your work has an impact, when you are effective, when the result is that powerful people that have so much to lose feel threatened, feel that they could lose what they have gained, they will stop at nothing to eliminate those that stand against them.
I have been dead set on hosting this event for many months. In the last weeks, I will admit that I had thoughts of cancelling it. I wanted to protect Daphne's name, to avoid her being tarnished by the never-ending campaign of hatred and obscenities against me. I have been a target for a few months now. Imagine what she endured over so many years. It is us not being here today that would have been a disservice to her memory. She would not have succumbed. She would not have backed down. And I will give you my word that neither will I. If silencing her was the objective, then they have failed in the objective. Her voice is stronger than ever before, because now we are all her voice. When we take on criminals that have hijacked this country, we are her voice. When we demand that our institutions are not compromised, we are her voice. When we call for truth, for justice, we are her voice. When we fight back, when we show resilience, when we seek truth, we are her voice. And when we fight back for our country, for democracy, we are her voice. And I give you my word, so long as I live, I will also to be her voice. David, xtaqt bħala Malti li nħobb lil dan il-pajjiż li tagħna isimna. Insellem lilek u nirringrazzjak għaliex int u dawk li jaħsbuha bħalek illum tajtuna l-opportunità biex felu is-sena li ġiet assassinata Daphne, namlu aħna hawnhekk flimkien dal-għodu miegħek xi ħaġa li jien inħoss li messu għamel il-pajjiż kollu kemm hu. Jiġifieri. Jiġifieri li nikkommemoraw persuna li min jedda għażlet li servi il-valur tal-libertà tal-espressjoni minn flok tintelaq mal-kurrent. Li min jedda għażlet li tfittex il-verità minn flok li tala għajnejha u widnejha għal dak li kien qiegħed tiseħħ madwarna. Li min jedda għażlet li tirriskja ħajjitha u tilfita biex tkun ġurnalista investigattiva minn flok li tagħmel tabirruha li mhu qed jiġri xejn madwarna. Naturalment fil-waqt li nsellem lill-familja tagħha li ma jistgħu qatt jinstabru għat-telfa li ġarbu, ma nistax ma ndurx lejn kull min iħobb lil dan il-pajjiż u f'din l-okkażjoni ta' dwejja ta' dal-għodu, nipprova però inwassal il-ħsibijiet tiegħi f'dan il-mument li jiena niddeskrivih bħala mument ta' prova għalina l-koll. That now here in Malta the family and many people are asking for a public inquiry to find out whether the murder should have been prevented. But let me tell you, that is not enough for all of us, not just here in Malta, but throughout Europe. We need a proper investigation, a serious investigation, an independent investigation to the assassination of Daphne Caruana Galizia. That serious investigation is not there. It's not happening. Let's not fool ourselves. Very crucial people that should have been interrogated, like Minister Cardona, who witnesses have seen drinking and talking to the suspected material authors, ought to have been interrogated by this time, and he wasn't.
And not only that, he has not submitted the call logs that he had been asked to submit, namely in the context of the libel case that he entered against Daphne Caruana Galizia. I have known Daphne Caruana Galizia since the early 1990s when I was working for the newly set up Radio 101. We talked, as journalists would, during and after coverages. We shared many opinions, and of course we disagreed on a few. Daphne was soft-spoken. There were many comments to this effect a year ago. I was always, in fact, amazed at the picture her opponents painted in their long persecution of her. A witch, the Bidnia witch. Daphne, a witch? Anyone who ever spoke to her knows how wrong her critics were. Yet it was a classic depiction. Inconvenient women throughout history would be called, even burned alive, as witches. Daphne was burned, blown alive, a year ago. She was inconvenient for corrupt power. One of the things that made me sure that we will prevail, that the truth will prevail, you know what it is that the perpetrators and the masterminds of killings, of political killings, are, at the end, stupid people. They think that they will win, but finally, what happened with Daphne? Daphne now is a symbol of all over the world. And we're going to fight until there. We're not going to let you down in the European Parliament. We will ask international. We will ask for international investigation of the murder and what happened. We will call the government of Malta to come and give explanations. We will ask the minister who met with the killers to come and tell us what really talked with them. We are not going to let the people of Malta down. We are not going to let the European people down, and we are not going to let down Daphne Caruana Galizia. And we're not going to let her down. Why? Because we want her to stay always with us, smiling. That's why. Ovvek sinjuri ġejna fit-tmiem dan il-programm ieħor blisem il-vuċi tiegħek fuq Net Television u anke fuq Net FM. Nifakkarkom li tistgħu segwu l-ħidma tal-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista fuq Facebook, fil-Facebook page il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, kif ukoll fuq Twitter, kif ukoll fuq Instagram bil-handil EPP_MT. Jiena nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla bi programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla nkunu magħkom minn Strasburgu. Nsellmilkom.